F'messaġġ għal jum il-miliet, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fakkar kif il-miliet ħeġġiġna nibnu soċjetà illi tistma' lill-bnedmin kollha bl-istess dinjità, għax kull persuna għandha id-dinjità tagħha. Il-miliet ħeġġiġna biex nibnu soċjetà li tistma' lill-bnedmin kollha bl-istess dinjità. Ġejja minn fejn ġejja, tkun ġejja l-persuna, imwielda f'liema familja tkun imwielda, dik il-persuna għandha d-dinjità tagħha. Nixtieq miliet tajjeb li fih nieħdu ħsieb lil xulxin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar fi ftit mill-ħafna esperjenzi li ltaqa' magħhom fl-aħħar ġimgħa u jiem fejn seta' jifhem aktar l-isfidi li l-Maltin u l-Awċin ħabtu wiċċhom magħhom ta' kuljum. Dawn il-ġranet jimlewna b'kuraġġ biex il-koll naraw x'nistgħu nagħmlu iktar. Nistgħu nkunu aktar sensittivi għall-inkwiet li għaddejjin minnu ta' madwarna, ta' ma' ġembna. Ma nistgħu wkoll nagħmlu pressjoni biex tfittex titressaq il-liġi biex ma jibqax jintrema iktar l-ikel mill-istabbilimenti. Biex tinqata' l-korruzzjoni li kif jgħid il-Papa iħallas għaliha il-fqir. Bernard Grech wassal messaġġ ta' tama f'jiem li għandhom ikunu żmien ta' paċi, iżda mhux ta' skiet quddiem it-tortura, l-istupru jew il-qtil li għaddu minnu l-immigranti. Il-miliet huwa żmien ta' paċi. Il-paċi mhijiex iskiet quddiem it-tortura, l-istupru l-qtil li għaddu minn naħutna l-immigranti. Il-paċi mhix skiet quddiem id-diskriminazzjoni fil-postijiet tax-xogħol, mhijiex skiet quddiem ir-realtà ta' dawk li l-lejla se jorqdu fuq bank jew taħt bankina. Kap tal-Partit Nazzjonalista tenna l-awguri tiegħu ta' martu Anne Marie u ta' wliedhom kif ukoll tal-Partit Nazzjonalista għall-miliet ħieni lil Maltin u l-Awċin kollha.